Gvern li jisma', gvern li jrid jibqa' qrib il-poplu. Huwa proprju għalhekk li nata bidu għall-inizjattiva oħra mill-gvern fejn il-laqat tal-kabinett bdew isiru fil-bliet u rħula differenti madwar Malta. Fil-fatt, 18 il-laqa tal-kabinett ta' din il-leġislatura saret it-tlieta filgħodu fil-lokalità ta' Marsa Xlokk. Fid-diskors tal-okkażjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarri li dawn it-tip ta' laqat ser jagħtu ħafna x'wieħed jomod. Qal illi bekk il-prioritajiet tal-gvern ser ikunu jistgħu jsiru skont il-bżonnijiet tan-nies tal-lokalitajiet. L-ewwel parti ta' din il-laqgħa kienet iddedikata sabiex il-kabinett jisma' direttament dak il qed jaffaċċja l-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk. Is-Sindku ta' Marsa Xlokk Edric Mikallef tkellem dwar il-Power Station ta' Dellimara fejn stqar li huwa pass pożittiv li l-gvern ser jelimina l-użu tal-heavy fuel oil kif ukoll li ser tiżarma iċ-ċumnija li qed tagħti dera kera lil din il-lokalità. Stqar li m'għandux ikun il-każ li l-lokalità ta' Marsa Xlokk tbagħat il-konsegwenzi ambjentali sabiex Malta għawdex ikollhom il-provvista tal-elettriku. Is-Sindku ta' Marsa Xlokk saħaq ukoll fuq il-bżonn għal ħarsien tal-wirt storiku billi propona restawru ħarsien xieraq għal dawn iż-żoni. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal illi l-Gvern qed jieħu nota tal-punti kollha li jagħmlu rappreżentanti tal-lokali u permezz tas Segretarju tal-Kabinett Mario Kutajjar ser jitressqu fil-Ministeri rispettivi sabiex jibda proċess ta' ħidma kontinwa dwarhom. Intant il-laqat tal-Kabinett fil-komunitajiet mistennija jibdew isiru minn żmien għal żmien kif imwiet sabiex il-Gvern ma jiddistakkax ruħu mir-realtajiet li qed jaffaċċjaw iċ-ċittadini Maltin u Għawċin.